L-aġent tal-BWSC f'Malta ġew mitsiqal li meta kien jikteb l-emails lill-BWSC fostom dik li hemm bżonn li jitkellmu ma' xi ħadd tuli ħafna fil-ġerarkija politika dawn kien jiktibhom fuq struzzjonijiet ta' minn kien iħadmu għax kellu problema bl-Ingliż. Kien ikolli l-files kollha miegħi, kien ikolli blank paper kull file u għax hu kien jgħid li l-Ingliż tiegħi ma tantux da. Kien ipoġġi li ċerta diskors fimtam kif għandini. Joseph Rizzoli kien iħaddem lill-aġent Malti tal-BWSC Joseph Mizzi qabel ma dan beda jaħdem għar-rasu qal li dan mhux minnu u li dawn l-emails kien kitibhom minn wara daru. Rizzo preżenta dokumenti miktuba minn Mizzi biex juri li għandu livell tajjeb t-Ingliż. Kwistjoni oħra qamet dwar il-preżentazzjoni ta' korrispondenza li għaddiet fuq it-tender. Lena Malta u Joseph Rizzo qalu li ma jsibu l-ebda oġġezzjoni. Madankollu Joseph Mizzi għalek. Kienem xettit korrespondenza ma mandiġ l-lum. Pero mandiġ din korrespondenza. Laqqas hard copy. Laqqas hard disk maħna ta' dak il-kompjuter. Għal dawk is-snin. Biex nerġgħu nirkuprawhom. Għax trajt sistema ġdida għax iġġamija l-kompjuter kien. U l-mejt kollox. Biex tagħmel bihom. Fix-xidda tiegħu Joseph Mizzi qal li kienet il-kumpanija BWSC li kkuntattjatu biex jibda jirrappreżentaw wara li dam ma baqax mal-kumpanija ta' Rizzo. X'inha rġgħet dħalt fix-xena, inti rġgħet bdejt tagħmel kuntatt mal-BWSC. Abbiċinaw li jew. Iżda d-direttur tal-marketing tal-BWSC Martin Cook Jensen qal hekk. Joseph Mizzi approached MES who transferred the message to myself and we started the dialogue. Fix-xidda tiegħu qudiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi Joseph Mizzi qal li l-kuntrattur u s-sostenitur tal-Partit Nazzjonalista Żarem Vassallo intażel biex jibni l-Power Station permezz ta' tfittxija li jagħmlu fuq il-Yellow Pages. Il-Vassallo Builders fix-xejn daħlu fix-xena ta' dan kollu? Il-Yellow Pages. Tax-xogħol li jagħmel fil-Power Station, Żarem Vassallo tħallas il-miljuni minn kuntratt li b'kollox sewa lil-pajjiż aktar minn 200 miljun euro.